L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta ħawlet 3123 siġra f'40 post madwar Malta matul l-ewwel kwart ta' din is-sena. Sissa tħawlu kważi 12,000 siġra fi 80 post minn meta s-sena l-oħra tnieda l-Programm Nazzjonali ta' Tħawwil ta' Siġar. L-Aġenzija Governattiva mhux biss ħawlet dawn is-siġar iżda tat kuntratti għal servizzi meħtieġa biex tiqpa' s-saqqi u tieħu ħsieb is-siġar għal diversi snin. L-Aġenzija qalet li jekk dawn is-siġar issirilhom xi ħsara jew imutu se jitħawlu oħrajn minn flokhom. Apparti dawn is-siġar, Infrastruttura Malta ħawlet ukoll mal-1800 tarbuxell ta' speċi differenti. Uħud minnhom tħawlu wkoll bilan li jgħinu lis-siġar jikbru. Diversi siġar tħawlu f'żoni proposti mill-pubbliku kif ukoll minn diversi kunsilli lokali. Fosthom hemm 196 siġra li tħawlu fit-tela tal-Lawommu u 120 siġra li tħawlu fi Triq il-Mdina. Dan fil-waqt li aktar minn 1000 siġra tħawlu madwar 11-il triq f'Santa Luċija u 145 siġra f'Ħattart u f'Ħalbalzan fost oħrajn. L-arboristi u esperti qegħdin jażlu s-siġar għal kull sit minn varjetà ta' 30 speċi ta' siġar indiġeni bħal ħarrub, tal-arar u taż-żebbuġ fost oħrajn. Infrastruttura Malta qed timmira li fix-xhur li ġejjin testendi din l-inizjattiva għal diversi nħawi oħrajn biex taqbes it-total ta' 8719 il siġra li nħawlet is-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.